Il-familja ta' Daphne Caruana Galizia qiegħda toġġezzjona lil negozjant Jorgen Fenech jingħata l-maħfra presidenzjali. Il-gazzetta The Times of Malta irrapportat li l-familja ta' Daphne Caruana Galizia hija fost dawk li oġġezzjonaw għal maħfra presidenzjali lin-negozjant Jorgen Fenech. Fenech huwa suspettat ewlieni bħala l-moħħ wara qtil ta' Daphne Caruana Galizia u fl-aħħar jiem kien irrapportat kif il-middleman fil-każ li ngħata l-proklama ippreżenta provi ta' dan. Fil-fatt huwa ngħata l-maħfra presidenzjali wara li kollabora mal-pulizija biex jikxef il-mandant ta' qtil. Min-naħa tiegħu Fenech talab ukoll il-maħfra presidenzjali bil-kabinet laqa rakkomandazzjoni tal-Avukat Ġenerali u tal-Kummissarju tal-Pulizija biex Fenech ma jingħatax il-proklama. Il-ġimgħa Fenech ippreżenta kawża oħra l-qorti f'tentattiv ieħor biex jingħata l-proklama. Intant l-aħwa George u Alfred De Giorgio li huma mixlija bil-qtil ta' Caruana Galizia resqu rikors il-qorti biex is-suspettat middleman Melvin Teuma ma jagħtix ix-xhieda tiegħu quddiem il-maġistrat. Ix-xhieda tiegħu ġiet posposta għall-erba' li ġej. Min-naħa tagħha l-qort laqat ir-rikors tal-Avukat Ġenerali biex Teuma jiddaħħal bħala xhud ġdid fil-kumpilazzjoni kontra l-aħwa De Giorgio u Vince Muscat. Għal Jorgen Fenech qegħdin jidhru l-avukati Gianluca Caruana Carin u Marion Camilleri, avukat fl-uffiċċju legali ta' Franco De Bono. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.